Inselm il nistedinkom din kom għal riflessjoni 3 minuti mal-patri. Et noqorbu lejn l-axħar ta' s-sena liturġika, il-ħat li ġejni ċelebraw is solennità ta' Kristu Re, il-kelma talla ta' dan il-ħat, fakkarna fil-ġudizzju universali. Għanna zowt siltiet tal-iskrittura, wahda meħuda mil ktieb tal-profeta Daniel u l-ohra mil-Vangelus kon Mark, illi appuntu jitkelmu fuq l-axar ta' dinja Daniel b'kelma profetika iħares lejn it id-dinja bħal taqbida kbira li fija u involut unvalu, l-arkanġlu San Michele. Imma jgħid u jikteb il-profeta dan ikun żmien li fih il-poplu tiegħek jinħeles. Daw kollha li kunu instabu miktuba fil-ktieb u ħafna minn dawk li huma marieqda fit trab tal-ard jistempħu min għal-ħajja ta' dejjem u min l lajb u l-istmerrija għal-dejjem. Ekku, ġudizzju universali it-twajbin jaraw is salvazzjoni ta' għalla. U naħseb li danu għaw kol il-messagġ li jatina ġesu bi kliem għawi u simboliku illi użaw kol il-profeta Daniel fl ewwel qari. Ġesu jitkellem mit-tini miġja fil-glorja. Meta jgħid imbagħad jaraw lil bin il-bniedem ġej fis-sħab b'qawwa kbira u bi glorja. Imbagħad jibat l-anġli biex jiġbor fl-imkien il-maħturin tiegħu mill-erba' tirjieħ min tarf sa tarf is-sema kemija kelma ta' tama. Kelma mux li tbezza, imma im li li nemnu fġesu u fil-kelma tijaw tim tama imsejsa fil-verita li huwa Kristu n-nifsu. U wa fil-glorja u kif nejdu fil-kredu jam ħaq mil-ħajjin u mil-mejtin. Il-liturġija tal aħħar tas-sena liturġika fil-fat s biex nisru u nitolbu, nistennew bittama tama t-tini miġja tal-mulej fil-glorja. U dan namluħim sejsin fil-kelma talla, fil-fat fil-Vangelu se nisimaw lil-ġesu jistqar b-mot solenni illi is-samaw l-art jaddu imma klimi ma jaddix. Ejo nġeddu l-fiduċa ta'na f'ġesu u fil-kelma tijaw li ma taddix. U mdawlin u formati maġuna minn din il-kelma, Iva, nkunu mħejjija għattin imiġja fil-glorja. Il-mulej jatikom islim. salmilkom min qalbi.